talba għal vokazzjonijiet. Mulej Ġesu, insejjaħt l-ewwel dixxiep li biex tagħmilhom sajjieda tal-bnedmin. Kompli semma llum is-sejħa ħelwa tiegħek, ejja u imxi warajja. Għati lill-irġiel u lin-nisa il-grazzja li jwieġbu bla dewmien għas-sejħa tiegħek. Qawwi l-isqfijiet, is-saċerdoti u l-erwieħ ikkonsagrati fix-xogħol apostoliku tagħhom. Għati perseveranza lis-seminaristi u lil dawk kollha li qed jgħixu l-idejal ta' ħajja b'konsagrazzjoni totali fis-servizz tiegħek. Nissel fil-komunitajiet tagħna żielu missjonarju. Ibgħat mulej ħaddiema fil-għalqa tiegħek u tħallix li l-bniedem jintilef minħabba n-nuqqas ta' rgħajja, missjonarji u nies iddedikati għal kawża tal-Vanġelu. Marja, Omm il-Knisja, mudell tal-vokazzjonijiet, għenna nwieġbu iva lil mulej li jsejħilna biex nikkolaboraw mal-pjan divin tas-salvazzjoni. Amen.